Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-ħaddiem huwa sinsla tal-ekonomija. B'dan il-ħsieb f'moħħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed iżur diversi kumpaniji mhux biss bitħejjija ċelebrazzjoni ta' jum il-ħaddiem, iżda li verament l-impjegati f'pajjiżna huma tassew fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista, l-unika partit fil-Parlament Malti illi preżentament qed iġib l-interessi tal-ħaddiema l-ewwel u qabel kollox. It-tnejn filgħodu Bernard Grech żar il-faċilitajiet tas Siemens Parsons Cisc fejn intlaqgħu id-dawwar miċ-chairman tal-kumpanija Louis Farrugia flimkien ma' diriġenti tal-kumpanija. Pjaċir tiegħi kien ukoll għaliex iltqajt mhux biss ma' diriġenza illi permezz ta' din il-laqgħa stajt niddiskuti magħhom l-ekonomija tal-pajjiż mod partikolari l-sfidi li għandu l-pajjiż imma wkoll il-viżjoni tagħhom kemm għall-kumpanija kif ukoll għal dak illi qed jiffaċċja il-pajjiż. Ħadgostu kon niltaqa' mal-ħaddiema illi propju huma sensla kif diġà qed ta' kull kumpanija, ta' kull post fejn ikun hemm investiment verament ta' min qiegħed iħaddem, però fl-aħħar mill-aħħar huwa l-ħaddiem illi jrendi dak l-investiment potenzjal biex isir suċċess minn dik l-intrapriża. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mal-ħaddiema kollha li ltaqa' magħhom fis-sezzjonijiet differenti tal-kumpanija seta' japprezza l-avvanz li sar fit-teknoloġija u d-dedikazzjoni tagħhom fix-xogħol li jagħmlu b'tant kburija. U qal li matul din il-ġimgħa partikolari huwa importanti li wieħed japprezza kemm il-ħaddiem hu ħolqa importanti ħafna f'kull entità kummerċjali. Akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti Ivan J. Bartolo u Ryan Kallus, Bernard Grech segwa l-ħidma tal-impjegati li ta' kull filgħodu joħorġu minn djarhom sabiex jaqilgħu xiklu għall-familja fejn hawnhekk huwa ffaħħar ukoll il-viżjoni tal-imprendituri Maltin li jħarsu il qudiem u jtejbu l-operat tagħhom. Għalli grazzi għal din il-fiżjoni li ġejja minn snin ta' ħidma li l-kumpanija Parsons komplet tikber sena wara l-oħra u llum hija maqsuma f'żewġ fabriki, il-fabrika Parsons u Trident Park. Min-naħa tiegħu Louis Farrugia qal l-kumpanija rrat li tibqa' dejja mingħajr skossi minkejja l-isfidi li sabet ma' wiċċat tul is-snin. Mela li ġara huwa li wara li investejna f'birrerija ġdida li huwa viċin il-birrerija antika. Krajna spazju vojt u kena nindiċedu x'tip ta' investiment kena nagħmlu. Jekk se nagħmlu speċi ta' warehousing jew supermarket u deċidejna li nagħmlu business park. Is-suċċess ovvjament għadu kmieni biex ngħidu li għamilna suċċess. Pro jidher li hemm domanda għal dawn l-spazji u nisperaw li l-qudiem nkun nistgħu ngħidu li verament kien suċċess. Desiree Grech, Net News.